Jonathan Ferris, l-eks uffiċjal tal-Financial Intelligence Analysis Unit l-FIAU, ġie mitlub mill-unit li tagħti protezzjoni lil whistleblowers li tiffunzjona fih dan l-uffiċċju tal-Prim Ministru biex jgħaddi l-informazzjoni li għandu fidu dwar każijiet li investiga qabel ma jingħata l-protezzjoni bħala whistleblower. Jekk ma jingħatax protezzjoni, Ferris jista' jiffaċċja 5 snin priġunerija u multa ta' 100,000 euro. Dan ħareġ minn protest ġudizzjarju li tressaq mill-avukati ta' Jonathan Ferris. Fil-protest ġudizzjarju jingħad li Ferris għandu informazzjoni dwar korruzzjoni, abbuż ta' poter u ħasil ta' flus. Każijiet li ġraw fl-aħħar snin u għadhom qed isiru. Dawn u sar jaf bihom meta kien għadu jaħdem mal-FIAU u kienet jinvestiga l-każijiet. Minnaħat tiegħu Ferris qal li mhux lest jikkollabora mal-awtoritajiet biex jgħin jinkixfu u jkunu investigati dawn il-krimini qabel ma jingħata l-protezzjoni ta' whistleblower. U qal li l-mod kif il-gvern qed jimxi miegħu imur kontra għal mod kif mexa ma' whistleblowers oħra. Għalhekk ukkundanna dan l-aġir min-naħa tal-awtoritajiet. Il-protest ġudizzjarju ġie firmat mill-avukati Jason Azzopardi, Roslyn Borch Knight u Andrew Borch Cardona.